Wara li pajjiżna ilu xhur jikkumbatti l-impatt tal-għoli tal-ħajja fejn diversi persuni mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar, issem kategorija oħra ta' ħaddiema li ħadu daqqa dawn huma x-xufiera tal-vannijiet iż-żgħar. Informazzjoni li kiseb Net News tindika li x-xufiera tal-vannijiet tal-iskejjel li jesaw inqas minn 10 persuni mhux se jitħallew ikomplu joperaw mis-sena skolastika li ġejja. Dan se jaffettwa lil madwar 150 operatur. Ix-xufiera li tkellmu ma' dan l-istazzjon spjegaw li l-kuntratt li ffirmaw fl-2019 kien jorbothom li operaw vannijiet li jesaw 9 studenti, kuntratt li se jibqa' validu sa din is-sena. Iżda minħabba li waqfet il-ħidma tagħhom fi żmien il-COVID-19 lura fl-2020 kien ġie offrut kuntratt ieħor bl-istess kundizzjonijiet, dawk li operaw vannijiet li jesaw 9 studenti, din id-darba mġedded sal-2025. Minkejja dan il-Gvern mar lura minn kelmtu meta flaqa li saret ftit tal-ġimgħat ilu mill-Ministeru tal-Edukazzjoni ma' dawn ix-xufiera għalulhom li l-vannijiet li jesaw sa 9 studenti se jkunu qed jitwaqfu milli operaw mis-sena skolastika li ġejja, hekk kif il-liġi tindika li l-vannijiet iridu jkunu jesaw iżjed minn 10 studenti. Dan ifisser li x-xufiera li operaw b'vannijiet li jesaw 9 studenti se jkunu qed jitilfu xogħolhom mingħajr ebda alternattiva oħra. Ix-xufiera qed jinsistu li l-Gvern ilu żmien twil ikaxkar saqajh biex f'daqqa waħda qalulhom li l-vannijiet tagħhom kontra l-liġi. Bil-Ministru Clifton Grima spiċċa jinjora kompletament il-karba tagħhom.